Konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni Laburista għall-Finanzi Carmenu Vella, l-kelliem ewlieni għall-Iżvilupp Ekonomiku Charles Mangione u l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna tresqu sensiela ta' mistoqsijiet lill-Gvern dwar it-tnaqqis ta' 40 miljun euro fil-budget. Edward Cicluna ħabbar li din il-ġimgħa talab bil-miktub lill-Kummissarju Ewropew Olli Rehn biex jagħti spjegazzjoni ta' dan it-tnaqqis fil-budget. Staqsa fost l-oħrajn lill-Kummissjoni Ewropea biex tgħid jekk dan it-tnaqqis kien xordnat minnha jew kienx inizjattiva tal-Gvern Malti u jekk kienx il-Kummissjoni li speċifikat minn fejn għandu jsir it-tnaqqis. Min-naħa tiegħu Carmenu Vella qal li s-sena li għaddiet minkejja il-Gvern kien imwissi mill-Kummissjoni Ewropea li tbassir ta' tkabbir ekonomiku ta' 2.3% li kien qed jagħmel kien wisq ottimista u minkejja li fl-aħħar kwart tas-sena l-ekonomija x'kienet xorta baqa' għaddej. Staqsa lill-Gvern kif se jiġi affettwat il-baġit tiegħu jekk imur żmerġ fit-tbassir tiegħu u jkollna tkabbir ekonomiku ta' madwar 1% kif qed tgħid l-Unjoni Ewropea. Il-kelliem ewlieni Laburista għall-Finanzi rrimarka li waqt li taħt it-tmexxija ta' Eddy Kadami kellna d-dejn tal-Gvern jiżdied iżda tal-entitajiet jonqos taħt Lorenz Gonzi qed jiżdiedu tnejn. Carmenu Vella spjega li issa l-Gvern qed jinħeba wara Special Purpose Vehicles biex ma jkomplix iżid id-dejn tiegħu u jipprova jnaqqas id-dejn tal-entitajiet. Ippreżenta wkoll sensiela sħiħa ta' diskrepanzi bejn dak li l-Gvern jgħid li se jonfoq fil-budget, ir-reviżjoni fil-budget u n-nefqa attwali kif fil-fatt tkun. Min-naħa tiegħu Charles Mangione saħaq li l-Gvern ma jistax jibqa' jinjora l-Parlament u għandu jagħti spjegazzjoni dettaljata ta' kif se jsir it-tnaqqis ta' 40 miljun euro. L-istess kif għandu jispjega minn fejn se jġib il-25 miljun euro li se jgħaddi lil Malta u li ma kienx għamel provvediment tal-jom fil-budget. Charles Mangione qal li l-Gvern għandu prijoritajiet ħżiena u minflok naqqas in-nefqa tiegħu fuq il-ħela għażel li attakka l-aktar faxxa vulnerabbli tas-soċjetà.